Id-deputat nazzjonalista Mario Da Marco irrappreżenta l-konsorzju li rebaħ il-kuntratt għall-estensjoni tar-residenza San Vincenz de Paul u li hu stess, flimkien mal-kap tiegħu Adrian Delija, qed jitlob lill-Awditur Ġenerali biex jinvestigah. Innutat dan il-Gazzetta Kulħadd li żiedet tgħid li Da Marco saħansitra ddefenda u rebaħ iż-żewġ appelli li saru f'dan it-tender pubbliku f'isem il-konsorzju rebbieħ. Fatt li l-eks viċi kap nazzjonalista ma ddikjarhomx qabel għamel it-talba l-investigazzjoni. It-talba tal-Partit Nazzjonalista li saret jum wara li l-Gvern kien diġà laqa l-istess talba li saret mill-Partit Demokratiku, issegwi attakk iżolat mill-ġurnalista Times of Malta Ivan Camilleri bis-sejjer skorretti fejn ivvinta li l-investituri bbenefikaw minn kuntratt mogħti b'direct order bi ksur tal-liġijiet finanzjarji. Allegazzjoni li bħala avukat tal-istess investituri Da Marco jaf li ma kienx il-każ anke b'sentenza ċara tal-qorti. Apparti Da Marco bħala avukat, il-perit tal-estensjoni f'San Vincenz de Paul mhu ħadd ħlief l-eks Ministru Nazzjonalista George Pulicino li fl-aħħar elezzjoni ġenerali baqa' l-art biex minfloku telet Marlin Farrugia. Iktar minn hekk, fl-aħħar jiem, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ammetta mat-Times of Malta li ltaqa' mal-investituri li spjegawlu d-dettalji kollha ta' kif imxew l-affarijiet. Kien f'Novembru 2015 li d-Dipartiment tal-Kuntratti ħareġ tender pubbliku għal servizzi komprensivi fir-residenza San Vincenz de Paul. F'Ġunju 2016, il-Konsorzju tal-Lief appella mid-deċiżjoni quddiem il-Bord tar-Reviżjoni għal kuntratti pubbliċi. Is-smieħ kien appuntat għal Awwissu 2016 u dik kienet l-ewwel darba li l-avukat Mario Da Marco tela personalment biex jiddefendi dan il-kuntratt. Wara li sema l-pożizzjonijiet kollha, il-Bord tar-Reviżjoni tad-deċiżjoni tiegħu f'Settembru 2016 u sab li ma kien hemm ebda evidenza konkreta tal-allegazzjonijiet u li l-ebda mill-elementi ma kienu ġustifikati. Is-sentenza tgħid li l-għoti tal-kuntratt ġie deċiż abbażi tar-raġunijiet tekniċi affidabbli u b'saħħithom. Iżda l-appellant fetaħ appell ieħor din id-darba quddiem il-qorti tal-appell. Għal darb'oħra f'isem il-konsorzju rebbieħ der id-deputat nazzjonalista Mario Da Marco. Il-qorti ippreseduta mill-Prim Imħallef ta' dak iż-żmien Silvio Camilleri u mill-imħalfin Tonio Mallija u Joseph Azzopardi ikkonfermat id-deċiżjoni tal-Bord tar-Reviżjoni u għalhekk l-għażla oriġinali li kien għamel id-Dipartiment tal-Kuntratti. Fid-dawl ta' dan kollu, il-Partit Laburista innota li jekk Adrian Delija jixtieq iktar informazzjoni dwar l-estensjoni tar-residenza San Vincenz de Paul, kull mandu jagħmel u li jsaqsi lid-deputat tiegħu Mario Da Marco għaliex waqt li qed jipprova jemplika li l-konsorzju privat ingħata trattament speċjali mill-Gvern, il-Partit Nazzjonalista għandu fih danu lil min iddiżinja u lil min iddefenda l-proġett f'isem l-istess konsorzju. Lil mill-attakki, l-estensjoni tar-residenza San Vincenz de Paul se tkun kruċjali għal ħtiġijiet ta' pajjiżna f'dak li għandu x'jaqsam mal-kwalità tal-ħajja tal-anzjani. Id-diskussjonijiet li saru waslu biex minn żewġ blokok ta' 252 sodda u nefqa ta' €1,500,000 kull sena għal 10 snin. Issa l-ftehim huwa ta' 4 blokok ta' 504 sodot. Bekk qed tiġi indirizzata l-lista tal-istennija, partikolarment tal-anzjani ta' dipendenza għolja jew pazjenti bid-dimensja li ma jifilħux jistennew iktar biex jibdew jirċievu kura fir-residenza.